Jitwaqqaf il-Kulleġġ Mikiel Anton Vassall, kulleġġ maqsum fi tnejn kif l-istituzzjonijiet fih danu joffru mhux biss tagħlim akkademiku iżda wkoll kulturali. Fih dan il-kulleġġ hemm ukoll istituzzjonijiet postsekondarji bħall-iskola Giovanni Kurmi, is-Sixth Form ta' Għawdex u ġem 16, skola li toffri tagħlim u lezzjonijiet ta' reviżjoni lill-istudenti li ma ġabux il-marki mixtieqa fl-O levels. Il-prinċipal tal-kulleġġ Viktor Galja spjega li se joffru lezzjonijiet lill-istudenti mit-tnejn sas-sibt f'ħinijiet flessibbli. Il-lezzjonijiet fit-tliet skejjel huma immirati għal nies ta' kull età minn tfal sa' adulti. Fil-fatt wieħed mill-applikanti għandu 88 sena. Il-kulleġġ irċieva ma' 800 applikazzjoni għal lezzjonijiet fl-iskola tad-drama, fil-waqt li għal lezzjonijiet fl-iskola tal-arti daħlu mal-1000 applikazzjoni. Fil-Gżira Awċija 1200 persuna se jattendu lezzjonijiet tad-drama, tal-mużika jew tal-arti. Il-prinċipal tal-kulleġġ qal li l-korsijiet fl-iskejjel tal-arti, mużika u drama huma kollha akkreditati u jistgħu jissarfu sa diploma. Għalkemm din l-iskola tilqa' fiha nies illi joġobhom jiġu hawnhekk għaliex toġobhom il-mużika f'dan il-każ, imma għandek nies oħrajn li jażlu jiġu f'din l-istituzzjoni sabiex jakkwistaw dik il-kwalifika meħtieġa biex jaqbdu din il-linja fl-arti performattiva li llum dawn l-iskejjel fih dan il-kolleġġ qed inkomplu naħdmu sabiex il-korsijiet kollha li jiġu offruti jkunu akkreditati, jiġifieri għandhom valur. Il-prinċipal qal li l-iskola tal-mużika se tieħu post dik li kienet magħrufa bħala Johann Strauss School of Music. Marian Kawki, il-kap tal-iskola tal-mużika, qalet li l-iskola se tingħata wiċċ ġdid u tkompli tajn aktar studenti jitalmu l-mużika. Innutat li minn din l-iskola ħarġu qatt ta' persuni li kienu suċċess u saħansitra ingħaqdu mal-Orkestra Filarmonika ta' Malta. Il-kap tal-iskola żiedet kif għaddejjin l-aħħar tħejjiet biex f'Ottubru l-1000 persuna li applikaw jibdew jitalmu il-mużika. Dan flimkien ma' inizjattivi ġodda. Propju din is-sena ħanibdew pilot project fejn involvu tfal bil-bżonnijiet speċjali jew għandhom bżonn jitalmu b'metodi alternattivi, jitalmu l-mużika b'mod differenti. Ġifieri ma jeħdux il-kors regolari imma jkun propju kors tailored apposta għalihom. L-iskola se tkun qed tieħu sehem ukoll fl-avvenimenti skedati għax-xhur li ġejjin. Għandna diversi proġetti inkluż mal-Valletta 2018 fej propju wasanna fit-tieni fażi, jekk Alla jrid anke s-sena d-dieħla nkunu fl-aħħar fażi. Dan il-proġett huwa indirizzat għal dawk it-tfal li għandhom bżonnijiet partikolari ta' tagħlim u nkunu qed nintroduċuhom għall-mużika.